Fl-2020, l-ammont ta' immigranti li applikaw għall-ażil f'Malta naqas bi kważi 40% meta mqabbel ma' sena qabel. Dan ħareġ f'rapport annwali ippubblikat mill-Uffiċċju ta' Appoġġ fil-Qasam tal-Ażil l-EASO dwar is-sitwazzjoni tal-ażil fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, matul is-sena l-oħra applikaw 2480 persuna, għal kontrarju tal-4090 persuna li applikaw fl-2019. Il-maġġoranza tagħhom mal-15% kienu ġejjin mis-Sudan. In-numru ta' applikazzjonijiet ta' minuri li ma kinux akkumpanjati mal-ġenituri kien biss ta' 10, li jfisser 50% inqas mill-2019. 75 immigranti nataw status ta' rifuġjat mill-ewwel u aktar minn 600 applikazzjoni ġew irrifjutati. 5 persuni ingħataw protezzjoni umanitarja u 190 persuna ingħataw protezzjoni sussidjarja. Ir-rapport wera wkoll li l-Unjoni Ewropea flimkien ma' xi pajjiżi oħra fl-2020 raw l-inqas numru ta' applikazzjonijiet tal-ażil mill-2013. Primarjament dan in-nuqqas kien minħabba mobilità u vjaġġar restrittu l-aħħar sena. Minkejja tnaqqis fl-ammont ta' applikazzjonijiet li esperjenzaw diversi pajjiżi, ir-Rumanija rreġistrat żieda ta' 138% fin-numru ta' applikazzjonijiet u warajha hemm il-Bulgarija b'żieda ta' 64%. Żewġ terzi tal-applikazzjonijiet tal-2020 ġew irreġistrati fil-Ġermanja, Franza u Spanja. Fir-rapport li EASO rrikonoxxiet li Malta flimkien ma' Greċja u Ċipru jinsabu taħt pressjoni kbira biex jirċievu u jakkomodaw l-applikanti għall-ażil meta tikkunsidra l-popolazzjoni u l-prodott domestiku gross tal-pajjiżi.